Malta qed timmira li tkun l-art tal-opportunità, tal-ugwaljanza u tal-innovazzjoni. Hekk sar il-Prim Ministru Joseph Musat f'diskors illi wassal fit-tmiema il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun. Malta li tkun l-art tal-opportunità fell-investiment joħloq ix-xogħol u l-ġejt li jġib miegħu il-mobilità soċjali. Malta li tkun l-art tal-ugwaljanza fejn kull tifla u tifel jingħataw l-opportunità biex ikunu suċċess f'ħajjithom. Malta li tkun l-art tal-innovazzjoni fejn l-ideati jsibu art fertili fejn nistgħu nisfidaw il-frontieri tal-passat b'enerġija tal-futur. B'hekk nistgħu nimxu l-qudiem fejn qed jitolbuna n-nies. B'hekk inwettqu dak li hemm bżonn għal pajjiżna. B'hekk inwettqu dak li hemm bżonn għal din ġenerazzjoni. Għallu liedna, bekk namlu minn pajjiżna, Malta Maltija, Malta Ewropea, Malta Globali. Il-Prim Ministru stqar li l-politika hija l-aqwa għodda li bniedem jista' jkollu biex jagħmel il-ġid, biex itejjeb il-livell tal-għajxin ta' ħaddieħor u biex jassigura li wliedna u wlied wliedna jkunu aħjar milli aħna. Osserva li din il-ġenerazzjoni hija waħda ambizzjuża li l-Ewropa kważi tara żgħira u li dara hija d-dinja. Li nagħnqu l-progress globali tenna Joseph Muscat jagħmilna ħilsa fil-futur. Malta nagħmluha Maltija mhux billi ningħalqu fina nfusna. Mhux billi meta naraw it-taqlib li l-ġdid bil-forsi ġib miegħu nagħlqu għalnejna, inħarsu mal-art, nibqgħu fil-kantuniera u nittamgħu li kollox jgħaddi. Malta namluha Maltija billi nerfgħu ħarsitna. Naffrontaw b'ambizzjoni l-bidliet u nkunu aħna stess element ta' bidla. Malta namluha Maltija meta namlu Ewropea. Malta namluha Maltija meta namluha globali. U l-poplu Malti bawċi qatt ma besam il-bidla. Il-Prim Ministru stqar il-viżjoni tiegħu li Malta tkun kbira biżejjed tal-ambizzjonijiet ta' wliedna. Enfasizza l-importanza ta' gvern li jisma' u li jiddiskuti. Semma l-ħolqien tal-opportunitajiet. B'opportunità fisser li l-aspirazzjoni tal-middle class tkun il-forza li tmexxi li qudiem il-pajjiż. Li Malta tiġi mal-ewwel f'moħħ l-investituri minn madwar id-dinja u li tingħata aktar konfidenza kemm lill-investituri u lill-konsumaturi. Fuq kollox Sostna li opportunità tfisser li tara l-investiment barrani bħala parti mis-soluzzjoni u mhux parti mill-problema. Hija d-differenza fil-mentalità bejn min jibża u jħares mal-art u min jerfa' ħarstu kuraġġ u jħares il-qudiem. Malta hija open for business, miftuħin għall-investiment minn kull imkien. Lesti li naħdmu ma daw kollha li lesti li jaħdmu magħna. Il-Prim Ministru enfasizza l-kunċetta ugwaljanza, fisser biha li kull tifel u tifla jkollhom l-aċċess għall-aqwa edukazzjoni, li t-talent jiġi rikonoxxut, li kulħadd ikollu dritt għall-aqwa kura fil-qasam tas-saħħa, li persuni b'diżabilità jkollhom aċċess għal kull faċilità, li l-faqar jiġi rikonoxxut bħala realtà u li n-nisa jingħataw l-opportunitajiet jissibħu fid-dinja tax-xogħol. Semma b'mod partikolari sem ta' sistema ġudizzjarja u sqar li wasal iż-żmien għall-bidla. Biex Malta tkun Maltija Ewropea u globali sqar il-Prim Ministru hemm bżonn li tkun l-art tal-innovazzjoni. Innovazzjoni li tfisser li ma tiddejjaqx kultant tieħu riskju kkalkulat meta tkun taf li għandek raġun. Li ma tħallix min ikun negattiv li jtelfek. Li titgħallem dejjem li l-affarijiet setgħu jsiru aħjar. Iżda ma tibżax minn min għadu jaħseb li għadna kolonja u li jrid jirrapporta lil pajjiżna barra biex fl-aħħar jinduna li waqa' waħda mill-akbar waqgħat ċajt l-istorja politika ta' pajjiżna. Dr. Joseph Musat stqar li din hija l-attitudni pożittiva li għandna bżonn biex nibdu Malta li rridu lil wliedna jgħixu fiha.